Nilqawkom iżiż aħwa tal-ispettaturi ta' televizjoni, Facebook u YouTube. Nilqawkom fostna l-lejla u nħedġukom biex intom tiftħu qalbkom għal-kelma tal-mulej lil-mulej l-esta għalina il-lejla. Għajni tolbu fl-imkien. Itolbu mija. Missi għaddis, ningrazzjawk ta' zminijiet li inti għajjimtna għal-jom. Inti l-alla, l-istess tal-biraħ, l-lum u għal dejjem ma titbiddel għad. U għal-kem jitbidlu zminijiet, inti tibqa l-istess, fidil, ġust, għaddis, mħabba u ħnina u tjubija. Kellimna l-lum il-kelma għaddisa tijak. U fl-umkien id-dikjaraw li jien għandi dak li l-Bibja tgħid li jien għandi, jienu dak li l-Bibja tgħid li jienu, u jien dak li l-Bibja tgħid li jien. Jien les nilqa l-kelma tal-mulej u qatt iktar. Ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' Iżajja. 31. Iżajja 31. Hallelujah. Isaiah 31. Vers 9. Vers 9. Illum kont titkellem ma' xi aħwa li kienu jmorru komunità partikolari, karizmatika, u li kienu jitbirku ħafna snin, pero kien hemm ħafna talim li ma kien hemmx u kien nieqes, u apparti li kien hemm ukoll bosta kompromessi. U waħda mill-affarijiet li semmewli hija li fil-komunità kienu meta jaqraw il-kelma, kienu jaqraw il-kelma biċċa kull darba, kienu jaqbru passaġġ, u jaqraw minnu jistudjaw. Li mhux ħażin, daqshekk nitagħmel hekk mhux ħażin. Però jekk inti taqbad il-Bibja hekk biss, mhux bil-fors inti ħataqbad x'Alla jkun qed jgħid dak li Alla jkun qed jgħid għal dak l-istaġun. Waħda mill-affarijiet li River of Love hija differenti minn xi komunitajiet oħrajn hija li hawnhekk peress li hawn dilka apostolika u profetika bil-grazzja tal-mulej u għall-glorja tiegħu, kull messaġġ huwa messaġġ fi żmienu għal dak li Alla jkun qed jgħid dak iż-żmien. Il-ġimgħa l-oħra nhar il-weekend li għaddejna ma kontx ħanippredika, għax bħalma tafu aħna hawnhekk għandna bosta predikaturi li huma midluka minn Alla u bravi u Alla għajjemkom dejjem iktar. Però l-mulej qalli irridek tippredika int. Volja d-demonju prova jakkisni bil-mart imma ma rnexxilux. Qed ngħidlek ma rnexxilux għax inti meta l-marda tiġi tħabbat. Taf kif tirrispondija? Bil-fidi. Li permess tal-ġeħi tiegħi ta' Ġesu Kristu jien infejjaq. Grazzi mulej li tal-ħajja tiegħek qed taħdem fija. Grazzi tal-qawwa tal-Ispiritu Santu li qed jaħdem fija. Li inti tuħu l-awtorità li Alla tak fi Kristu tkisser kull spiritu ta' mart, ta' biżaw ta' intimidezza. So on and so on. U meta għamilt hekk, letteralment jiena rajt breakthrough. F'ġismi, rajt breakthrough. Issa ovvjament aħna ngħixu apparti fil-ispirituali qed ngħixu fil-kesħa bħalissa u t-tempet jiksaħ u faċli tqum mis-sodda u toħroġ barra jinnaf, tmur għax-xogħol jew tmur tagħmel qagħdiet tiegħek malajr
U tibla riħ jgħidu bil-Malti. Issa jiena mhux qed ngħidlek li dik bil-fors dik mhix regola. Dik tista' tiġi sospiża dik ir-regola wkoll. Għax ir-regola talla tissospendi kull regola naturali. Ma qed nitkellem mill-lat naturali. Jekk ma torqod sewwa inti ġismek jista' jimrad. Ġi għaliex għax inti ġismek jekk inti mbagħad ma sserħux, ġismek jibda kif jgħidu bl-Ingliż start shutting down. Sewwa, ġifieri mhux għax ikollok xi dnub partikolari, jista' ma jkollok l-ebda dnub. Imma m'intix tikol sew, m'intix tistrieħ, sewwa qed takkes ġismek inti ma tkunx qed tkun wise. Imma ningrazzja l-mulej għalli rijak il-messaġġ tipritkaħ il-ġimgħa l-aħra. Li kieku kont ħanżomm in-noti u nipritkaħ il-ġimgħa ma jagħmel sens. Mhux għax ma jkunx tajjeb ta' imma taħt dilka profetika God speak in time from eternity in time. Il-messaġġ li għandi llum huwa for this time. Issa ħajot għal żminijiet kollha l-kelma Alla hija l-kelma Alla dejjem. Imma inti you have the word, il-Bibja, u mbagħad ikollok a word. Jiġifieri kelma minn Alla li ġejja mill-Bibja imma tkun għal staġun speċifiku li Alla jkun irid irilisja fuq id-dinja, fuq l-art, fuq il-Knisja. U dal-pulptu huwa pulptu profetiku, mhux evangeliku. Kull rispett lejn l-aħwa maħbuba eżis evangeliċi. Ma jistax naqbad jiena ċepter noqogħdu nnuru ċepter tajjeb ta' xorta tuħdu xi ħaġa minnhom. Imma jekk Alla jgħid kelma profetika, then you have to speak that word in due season. You cannot speak it out of its season. It will not have the same impact. Ma tistax tgħidha barra mill-staġun tagħha ma jkollhomx l-istess impatt. Qed taqbdu aħwa? Amen? Il-kelma tal-mulej llum għal dan l-istaġun din fih hija in-nar Alla f'Żion. Fire in Zion. Morru qrawha. Iżajja 31 vers 9. Il-fortizza tagħha ddub bil-biża'. Il-fizzjali tagħha mbeżza jħallu l-istandardi. Dan hu l-oraklu tal-mulej li għandu n-nar fuq Zion u l-forġa f'Ġerusalem. Sa Zion huwa il-poplu Alla. Right? Zion is the people of God. Fejn hu n-nar tal-aħwa? Issa, fil-Bibja meta naqraw nar, il-kelma nar fire, jista' jfisser skont kull kwalinkwa kuntest, di dipendi mill-kuntest li qed taqrah, jista' jfisser ħafna differenti. Ħanidilkom x'jista' jfisser nar. Nar jista' jfisser ġudizzju. Ja nar, per esempio fl-ewwel Pietru sa naraw aktar tard, nar jista' jfisser it-testijiet li jiġu kontra tiegħek, trials. Nar ukoll jista' jservi u jista' jfisser li Alla qed jippurifika jew purifikazzjoni. Nar ukoll jista' jkun simbolu ta' qdusija, purità, purezza u qdusija. Purity and holiness. Hemm żewġ tipi ta' nar. Nar erridi u nar li ma jqaritx. Hemm nar li ġej minn Alla għal poplu Alla u hemm nar li ġej minn Alla għad-dinja. Hemm nar li jiġi fuqek u hemm nar li jammar fik. Dak kollha nar. Hemm nar li jfisser żelu, imħabba u passjoni. Illum dik hija l-messaġġ tal-mulej. Aħna qegħdin fi żmien u iktar ma jgħaddi żmien qed naraw il-ħażen jiżdied. Il-korruzzjoni tiżdied. Il-ħażin jissejjaħ tajjeb jiżdied. Il-tajjeb
jissejjaħ ħażin, jiżdied. Il-ħażin jiġi normalizzat u t-tajjeb jiġi bil-kontra, diskreditat. Allura hemm dak it-tip ta' nar li ġej mill-għadu wkoll. Nar tal-għadu. Infatti, fi ktieb ta' Efesin u anke fl-Apokalissi kapitlu 6 naraw l-żiem l-abjad li huwa l-ispirtu jiena nemmenu ħafna jemmnu huwa l-ispirtu tal-Antikrist għax il-Bibja tgħidlek ġiet mogħtija lilu kuruna, inti il-Kristu m'għandek bżonn tagħtih il-kuruna. Kristu ma ġiex mhux ħajtolbok il-kuruna. Dak huwa self-intrinsically king. We didn't make him king. U plus li fidejh għandu vleġeġ. Ġesu m'għandux vleġeġ fidejh, Ġesu għandu xabla fil-żinu. U f'Efesin kapitlu 6 titkellem fuq il-vleġeġ tal-għadu. Nar. Min-nies li huma mimlin bin nar, in-nies talla li huma mimlin bin nar, il-vleġeġ tal-għadu ma jagħmluhom xejn. Amen aħwa? Grazzi Ġesu. Fid-dinja, in-nar kulħadd ħajduqu. Jew nar għax int ċħat l-Alla, jew nar għax int ċedejt lill-Alla. Jew nar fuqek, jew nar fik. In-nar kulħadd irid jgħaddi minnu. In-nar fuqek biex jeqret. In-nar fik biex int teqret. Alleluja. Xi ħaġa interessanti, aħna jiena il-mulej bil-grazzja tiegħu bħalma qal Pawlu nista' ngħid jien ngħidlek bil-grazzja tal-mulej jien dak li jien. Nara ħafna nies jinħelsu mix-xitan. Possessjoni, oppressjoni tad-demonju. Dik mhux jiena żilta dak huwa Alla għażilha fuqi. Arħilu ta' m'hemm bżonn ikollok id-dilka li Alla poġġa fuqi. Kull m'għandek bżonn kun iben Alla, bint Alla, u għandek l-awtorità kollha ta' Kristu biex keċċi kull demonji. Amen. Imma apparti minn hekk, hemm ċertu ministeri Alla juża għal ċertu ministeri speċifiċi. Okay? Però l-aħjar ħaġa mhux li inti tkun apostlu jew profeta jew evangelist jew pastor, l-aħjar li tkun Ġesu. Be another Jesus. Amen. Però xi ħaġa interessanti, fil-Ministeru tal-Ħelsien, il-Kattolċi jgħidulu eżorċiżmu, nies li jkunu qed jinħelsu mill-xitan ħafna drabi jgħidu li ħassew nar jaqbad magħhom. Meta x-xitan iwerzaq, ħafna minnhom il-xitan iwerzaq jgħajja, iwerzaq minħabba li tanti tkun qed iweġġgħu in-nar tal-Alla. In-nar tal-Alla jweġġa'. Ġieli smajt nies li kienu fl-okkult, jew kienu fl-affarijiet tas-seħħer dawn l-affarijiet moqżiża li jikkondanaw lek ruħek għall-infern. Fejn jgħidu meta ipprovaw jibagħtu xi tip ta' magħmul jew saħta fuq nies tal-Alla, jaraw ċirku ta' nar imdawwar magħhom. Jew inkella xi ħadd li kien hemm storja testimonjanza li qal meta provajna nisħtu u nibagħtu saħtiet u magħmul kontra knisja partikolari, il-Kristjani li kienu ta' vera, kienu ġenwini, kellhom fjamma fuq sidrhom, ma setax imisshom il-magħmul. Mhux tab xejn fl-Apokalissi 3 Ġesu jgħid irridek tkun ħuġġieġa nar, mhux tuġġieġa f'gali nar. Halleluja. Irridek tkun ħuġġieġa nar. Believe it or not, is-sejħa tiegħek hija li tkun nar. Kont taf int?
Is-sejħa ta' kull Kristjan ġenwin huwa li jkun nar. Kulħadd jgħidha. Issa tgħidli għal dawk li għadkom mintom xċerti ħantikom skritturi blama. Imma kulħadd jgħid, il-Mulej Qadis għamel minni fjamma tan-nar iħeġġeġ. Erġa' jgħidilu għajdilu minn qalbek. ħeġġeġ fija nar Qadis. In-nar tal-Alla, number one, Alla huwa nar, kontu tafu? Fil-ktib tal-Lut, kapitlu 10, vers 27, Pawlu, li jiena nemmen u bosta oħra jemnu li kitab il-ktib tal-Lut, li ħada minn Deuteronomju kapitlu 4, vers 24, jgħid, Alla tagħna huwa nar erridi. Bl-Inglis nipreferija, our God is consuming fire. Me and you have the same nature of God. Jiena u int għandna l-istess natura tal-Alla. Amen. Għal dawk il-Kristjani kollha li qed jaraw dan il-messaġġ. U għadek m'intix tifhem li din hija s-sejħa ta' Kristjan ġenwin. Jekk inti tiġi tgħidli li inti għandek l-Alla f'ħajtek u m'intix taqbad, ngħidlek int l-Alla qatt ma tqajt miegħu. If you tell me that you've met God and you're not on fire, you've never met God. You've never met God. A true Christian in the realm of the Spirit is a flame of fire. Fil-realm spirituali, Kristjan ġenwin huwa fjamma nar. Jeqret il-ħażen. Dak kollu li huwa diaboliku, pervers, korrott, inġust. Kristjan vera. Kristjan vera, Kristjan li qalbu tħabbat l-istess taħbit tal-mulej, fejn jgħaddi jew tgħaddi id-demonju jżulu min-nofs. Għax fejn timxi int, in-nar tal-Alla imur. Għalhekk jiena u int, number one meta nidimbu iġri jindem. U number two, jiena u int inġorru Alla li hu nar. U aħna mwilda minn Alla li hu nar. U għandna l-istess nar ta' Alla. Il-bniedem li huwa nar ta' Alla m'għandux bżonn revival service because he is or she is a walking revival. Hallelujah. Il-bniedem li għandu l-Alla fih vera ġenwin tal-Alla m'għandu bżonn service darba fis-sena biex ikollu xi revival service għax hu jew hi huma revival. U meta ngħidu l-kelma revival bil-forsi tassoċja ma' nar. Aħna għedna li waħda mill-affarijiet li nar jagħmel huwa jippurifika. In-nar jippurifika. Ħa nagħmel side note, mbagħad nagħmlilkom messaġġ fuq dan iktar fid-dettall. Jekk inti għandek xi affarijiet fid-dar tiegħek ta' Ouija board, affarijiet ta' idolatrija, affarijiet tal-Orient, xi maskla minn ġewwa l-Afrika, jew xi nkella xi dream catchers, jew nkella xi affarijiet oħra ta' Lucky Charm, jew nkella affarijiet ta' xi għajn mit-Turkija, avolja dik l-għajn ma tara xejn, sewwa, imma affarijiet bħal daw, Buddha,
xi statwa ta' Buddha jew ta' xi Shiva qiegħda hekk. All right. Dawk mhux biss tmur ana barra mhux tmur deħħom fuq il-monti. U laqqas ta' tjomel xi ħadd. U laqqas kissirhom. Trid taħraqhom. Smajtu sew? Mhux biss tarmihom fid-dasbin, trid taħraqhom. Għax il-nar mod profetiku ikkisser u jippurifika. Meta inti jkollok xi ħaġa bħal daw u tarmija, mhux tarmija fid-dasbin trid, taħraqha bin-nar. U meta tagħmilha titlob talb speċifiku biex inti tinħeles minn kull tip ta' influenza ta' dawk l-affarijiet diaboliċi li kellhom fuqek. Xi darba nagħmlu messaġġ ieħor fuq dan, fuq biss dak biss. U jilbi surprise, nagħmlu bonfire imbagħad. Imbagħad ngħidu lil Elvis iġibilna t-salset Malti, ħalli nagħmlu barbecue. Halleluja. U l-Korin tagħmlilna l-patata bis-salat. Halleluja. Amen. Amen, grazzi mulej. Fil-ktib ta' Malakija, morru in, Malakija, grazzi mulej għaddis, Malakija kapitlu 3. Kapitlu 3. Min vers 1. Araw jien se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejjitri qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħi is-sit li intom qegħdin tfittxu u l-anġu tal-patt li intom tixtiequ arawh ġej jgħid il-bulej tal-eżerċiti. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġja tiegħu? U min? U li se jieqaf meta jidher għax hu bħal nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassila. U joqgħod isaffi u jnaddaf il-fidda u jnaddaf l-uliet levi u jsaffihom bħad-deb u l-fidda. U ma jsiru għal-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġob lil mulej l-offerta ta' Ġuda ta' Ġerusalem u ta' Ġerusalem bħal dari bħal fis-snin li moddija. Imbagħad nesaq lejkom jien biex nagħmel ġustizzja u nkun xhud ħafif kontra s-Saħħara. Is-Saħħara mhux biss dawk tal-Islata u ta' Wetelain, anke dak tal-Parlament, għax qed isaħħru pajjiż. U kontra z-żinja, u kontra min jaħlef bil-qerq, u kontra min jaħqar il-ħaddiem fi ħlasu l-arm l-awliltin, u kontra min iwarrab il-barrani u min ma jibżax min jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Halleluja. Gloria lilek mill-qadis. Mela Ġesu għaliex ġi? Biex lilna jsaffina bin-nar. Grazzi mulej. Jekk inti tara fi ktib ta' Esodu 13 minn vers 21 sa 22, marru narawhom dawn l-iskritturi. Esodu 13. Nista' ngħidilkom imma narawhom 21. U l-mulej binar kien jimxi qudiemhom b'kolonna ta' sħab biex jurihom it-triq u bil-lejl b'kolonna tan-nar biex jagħtihom id-dawl. U bekk setgħu jimxu bil-lejl u binar. U l-kolonna binar, ta' sħab binar. U l-kolonna tan-nar bil-lejl ma kienx tajb minn qudiem il-poplu. Mela daw kontinwament kienu jimxu fil-preżenza ta' nar. Kienu jafu li meta law kolonna ta' sħab, meta raw nar, dak huwa Alla. Il-sħab jirrepreżenta l-glorja. Il-nar jirrepreżenta d-dusija, purizza. Halleluja.
Eżodu 19. 19. Exodus 19. 13. Vers 18. Il-muntanja ta' Sinaj bdiet iddaħħan kollha kemm hi għax niżel fuq għal-mulej fin-nar. Id-duħan beda tila l-fuq bħad duħan ta' forn. Duħan ta' forn. U l-muntanja kienet titeżżes kollha. Tiftakru meta l-ktib ta' Ġenesi, jekk min issejjer żball bej kapitlu xi bej kapitlu 14 u 20 xi ħaġek, fejn Alla għamel patt ma' Abram. Qatel il-vittmi u Alla raqqad l-Abram, tiftakru nagħmluha fil-Bible fil-Bible course ta' Blood Covenant. Raqqad l-Abram u għamel patt ma' Abram waqt li Abram kien rieq. U l-Bibja tgħidlek għadda minn bejn il-vittmi bħal kolonna nar. Jina u inti aħwa, Alla tagħna number 1 miegħek huwa nar ukoll. Nar ta' passjoni ta' mħabba ma. Imma dawk li jiġu kontra tiegħek, Alla huwa nar erriedi. Sissa, u żgur li qatt ma ħadd inbidel li, għadni qatt ma rajt persuna waħda tmurilha tajjeb fil-ħajja tagħha that means it goes well with her or him li messu raġel jew mara Alla. U għadu attenti, skont id-dilka l-ġudizzju. U skont id-dilka r-responsabilità. U skont l-obbedjenza l-barka. Amen? Alleluja. Morru fi ktib tal-Luqa 12. Luqa 12. Din hija skrittura vera sabiħa, ma mhux bil-Malti l-isbaħ, għax għalkemm sabiħa bil-Malti, imma ħanaqraħilkom bil-Ingliż. Bit-TPT, ħanaqrawha bil-Malti l-ewwel. Luqa 12 vers 49. Nar ġejt inqiegħed fuq l-art. Mela waħda mill-affarijiet li aħna nafu għal ġi Ġesu hija biex iġib in-nar. U kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm mamudija li bija għandi nitammet. U x'diq għandi sa ma dan iseħħ. Sa vers 49 dawn mhumiex l-istess dawn mhumiex l-istess ħsieb, all right? Ħanaqraħilkom issa bit-TPT. Vers 49. Nisimgħu kemm isabiħa 49. I have come to set the earth on fire, and how I wish it were already ablaze with fiery passion for God. Jekk hawn xi ħadd jgħid li ma dak mhux biex jiġġudika d-dinja, Ġesu x'qal? L-iben tal-Alla ma ġiex biex jikkundanna u jiġġudika d-dinja, ma biex isalva d-dinja. Mela din ma salva, di biex jitkellem li Ġesu tant jixtieq jiġġudika d-dinja, anzi, tant jixtieq li d-dinja tiskopri l-mħabba li Alla ħabbhom biha, ħalli l-istess passjoni u nar iħobbuh lura. Halleluja, grazzi mulej. Grazzi Ġesu, amen. Għatu ċebġi kbira l-mulejja. Gloria lilek mulej. Shout halleluja. Amen. Grazzi mulej għaddis. Xixti il-mulej Ġesu? Li aħna l-poplu tiegħu nkunu mħeġġa u nkunu ħuġġiġa nar ta' passjoni għalih. Halleluja. Jekk aħna morru fl-Atti tal-Apostli, skrittura li tafuha żgur,
Kapitlu 2. Alleluja. Kapitlu 2. Meta wasal jum il-għid vers wieħed il-50 huma kienu l-kol flimkien f'post wieħed. Daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bla marih bħal tariħ qawwi. U mela d-dar kollha fejn kienu. Ismgħu intom qed mela ġie bħal riħ qawwi. Xraw Iżraeliti fit-Testament il-Qadim? Riħ, tromba ta' riħ. U mbagħad xraw iktar? Nar fit-Testament il-Qadim. Xraw issa fit-Testament il-ġdid? Nar. Ismawa. U meta d-dar fejn kienu, mela d-dar fejn kienu, edin. U darulhom il-sna isom tan-nar li tqasmu għadu fuq kull wieħed minnhom. Kull minu ta' Kristu vera, dan nar jammar fik. Dan nar jammar fik. X'qed tagħmel int? Qed titfih jew qed tkebsu. Qed titfih jew qed tkebsu. Meta jersaq lejk id-demonju, jibża minnek jew isibek komdu biex jakkomoda. Darba John Wesley qal kun dejjem ħuġġiġanar. Ħalli x-xitan ma jistax imissek. Għax il-Kristjan mingħajr in-nar Alla huwa bħal isek għandek berner ta' kuker mitfija. Id-dubien joqogħdu fuqha faċilment. U jekk int Kristjan mitfi, ngħidlek welcome, let me introduce you to my God, who is consuming fire. Hallelujah. Għalhekk il-bnidem Alla id-dinja ma tifmux u toqgħodx tiċċassa la ma jifmux. Mhux tiġi qallek Ġesu għalfejn tiċċassa. Mhux tiġi qallek li mhux ħajfmuk. Taf x'barka ħanejlek dan l-aħħar 3 xhur jien. Rajt nies, pereżempju, nixtieq ngħid dik il-mara il-Rowna. Dil-ġimgħa Rowna Le, għamlet testimonjanza l-mulet jagħmel xi ħaġa kbira fiha. Ma meta saqsit għal-mara tiegħi kif ġiet River of Love, korreġini bejn wieħed u ieħor jekk issejħa ngħidha tajjeb. Dik kienet tfittex il-mulej u qed titlob, u mid-dera l-mulej qalla xi ħaġa along the line qalla inti ħaddum biex tiġi. X'kan qalek imqalek ħaddum biex taqdini x'bagħad ħadibda taqdini. Sewwa, u inti kont qed tara dak il-ħin qed tara program ta' ħabbejtek, u? U smajt li il-mulej, mulej x'qallek? Għax il-mulej qallek ejja kemm ħaddu? Ma tiġi għandi. U inti ġetlu. U fej. U l-mulej qallek hemm irridek tmu. River of Love. Amen. Grazzi mulej. Imma dik mhijiex l-unika waħda believe it or not. Dil-ġimgħa wkoll intqajt ma' oħrajn li qaluli li b'mod supernaturali Alla qallhom jiġu River of Love. Dan ngħidulkom għal żewġ affarijiet. Jekk inti dan tisimgħu bil-widna tal-Ispirtu, tinduna li Alla ma poġġikx hawnhekk għax inti kombinazzjoni hawnhekk qrib id-dar tiegħek. Sewwa? Imma Alla għandu pjan divin u jkun taġġid għalik li inti taraf għalik. Għax għalkemm tista' tmur il-ġenna mingħajr ma tiġi River of Love, imma jekk Alla sejħlek biex tkun hawnhekk u ma tiġix, inti ħadd immissja l-barkiet u l-sejħa Alla fuq ħajtek. Amen? Issa jekk qallek biex tmur x'imkien ieħor, sewwa li huwa fordni u knisja healthy, mur hemm. Imma jekk ma qallekx, ara ma tiċċaqlax. U li kieku jgħidlek, ħajajdlek biex tagħmel l-affarijiet sew, mhux tagħmel kawla ta' balbulja ta' imma Alla ma jiġġenix. Alla mhux ħajġennen u qas ma kien miġnun. Le, insomma darba kien miġnun iva. Darba ġennen fuq il-Kalvarju tas-Salib. Għax miet għal dawk li kienu joboduh.
dak tkun ġen, dak miġnun. Mħabba tal-ġen. Amen. Alleluja. Gloria al-mulej. Imma meta ġi wkoll l-Ispirtu tal-Alla fuq il-poplu tal-Alla, fl-Atti tal-Apostli, naraw li Alla għammidhom bin-nar. Bin-nar. Mhux b'xi hot water bottle. U għalhekk il-Knisja tal-Atti tal-Apostli li River of Love minn kulat hija ddiżinjata fuqu minn kulat. Il-5 ministeri li naraw fl-Atti tal-Apostli jissibhom River of Love. L-ordni apostolika li kien hemm fl-ordni tal-Apostli jissibha River of Love. Is-sinjali u l-qawwa tal-Ispirtu Santu li naraw fl-Atti tal-Apostli narawhom River of Love. I'll be honest with you. I'm sorry. I don't know what else you're looking for. Because if you miss that, you really missed it. Hallelujah. Anyway. Hallelujah. Allura naraw li Alla għamel il-poplu tiegħu nar. Ismawni aħwa, l-unika mod li xi ħadd jew xi ħaġa toqgħod fil-preżenza tan-nar hija bil-fors jekk tkun nar. Għax inti ġieli kon ħdej xi ħuġġieġa kbira, kif tibda tersaq lejha tibda tħossi sħana, u aktar ma tersaq fiċin tibda tgħid illos isni ħanaqbad. Imma jekk inti tkun nar. Inta mhix differenza. Għax dak l-istess ħuġġieġa li tersaq lej, int bħalu. Gloria al-mulej. Grazzi mulej. Kulħadd jgħid din hija s-sejħa tiegħi. Li nkun nar iħeġġeġ fi Kristu. Għandirikom xi ħaġa bad news għal dawk li m'intkomx ta' Kristu. Morru fit-tieni Pietru malaj. It-tieni Pietru. Kapitlu 3. Ara xtejt l-Iskrittura minn vers 7. Ukoll bl-istess kelma tal-Alla smewwitu l-art tal-lum huma merfwajn għal ħruq. Miżmumin sa jum il-ġudizzju li jkun jum it-telfin għal ħżiena. Ħanejdilkom xi ħaġa. Maltin u Għawċin. Mexxejja u dawk li jimxu wara l-mexxejja. Jekk inti m'intix ħatejt il-dan Alla nar jiġi fik, inti ħat ispiċċa fin-nar. Mela you either burn up with God or burn up without God. Fire is your destiny. You either burn up with God now, or else you will burn up without God forever. Darba kien hemm predikatur f'pajjiżna li telaq minn knisja ħażin. Beda knisja ħażin u iktar ħafrax illum la jemnu fil-qawwa tal-Alla, la jemnu fil-lingwi, la jemnu fil-mirakli, la jemnu fl-awtorità u jisejħu Kristjani. Jiġifieri illum il-ġurnata tkunu għafu li tgħid xi ħadd Kristjan ma jfisser assolutament ġej. Sewwa, imma darba beda jitħaq u jiżżufjetta għax hawn min jidgħid jirrilisja n-nar tal-Alla. Jow, meta xi ħadd jgħid fire in the name of Jesus. Number one, fire in the name of Jesus huwa suppost kull Kristjan. Taf li hemm fl-Iskrittura. Sa ngħidilkom. Imma il-biċċa xogħol hija dija ħasra. Bħalma qal Ġesu fil-ktieb ta' Mattew fej 20. Għallhom intom. La tafu l-kelma tal-Alla. U laqas tafu l-qawwa tal-Alla. U tridu tikkritikaw. Dak li intom ma tafux u qatt ma xammejtu. Basta tagħmluha u tagħmluha titriduha tal-professuri. U tikkritikaw dak li intom ma tafu xejn fuqu.
il-bniedem umli juhu pass lura u jarbel mill-iskrittura. Mux għax xi ħaġa minix imdorri fija, jew għax qatt ma rajta u qatt ma doqta u qatt ma sperjenza allura mhix tajba. Ara kiex fil-Biblja qalbi għax jista' jkun li edem u int ma rajtix. U ħanejlek faċli ma tarajix. Ħanejlkom għaliex ma tarajix. Kemm hawn intom kontu tmorru l-Knisja Kattolika? Kontu tħobbuh b'xi mod il-mulej dak iż-żmien. Ejwa, għax ma naħsibx għu tmorru kieku. Imma ħafna mill-affarijiet kontu taqraw għall-Biblja dak iż-żmien, kemm inkom taqraw għall-Biblja dak iż-żmien. Jiena ġieli konna naqraħħa. U mbagħad meta sirt Kristjan, bdejt nattendi knisja li ma jemnux fid-doni, ma jemnux, illum naf li ma jemnux fid-doni, dak iż-żmien ma konx naf id-differenza. Imma believe it or not, il-qawwa tal-la qatt ma rajta fil-Bibja, għax qatt ma tiġi pritkata. Id-doni qatt ma rajthom fil-Bibja għax qatt ma kienu jipritkaw li fuqhom. Il-ministeri, il-5 ministeri, qatt ma konna fl jeżistu għax qatt ma kienu jipritkaw li fuqhom. Għalhekk l-iskrittura tgħidlek il-fidi tiġi permess tas-smigħ, mhux permess għall-qari. Jekk inti ma tismaħħiex, m'intix ħadqan għall-fidi fik biex temmina. Ovvjament tiġi provata mill-Bibja, imma tismaħħa. Rejma comes by hearing, not by reading. Qed tifhmu? Allura, knejjes bħal daw jeżistu ħafna aħwa. Ħafna ta' mhux ftit, anzi żoli ngħidilkom il-maġġoranza. Meta int għandek knejjes anke inkluż evanġeliċi, u pereżempju jiena kont ovvjament f'Knisja Evanġelika, issa River of Love ukoll hija Evanġelika, ma mhix biss. Hawnhekk hija Knisja Apostolika, Profetika. Amen. Affarijiet li bdejt nisma' u nitgħallem, kont ngħid imma daw kif qatt ma smajthom, kif qatt ma rajthom. Mhix fil-Bibja qegħdin kif ma rajthomx. Għax għalhekk importanti inti where under whom you sit. And we all sit under somebody. Even if you sit under TVM or Net or Super One, you're sitting under something. Maybe some of you are sitting under Facebook all the time. But you are sitting under, that means somebody is influencing your life. Because from somewhere you will receive something. So choose men and women who are truly raised up and anointed by God and sit under them so that you will be raised up like them in Jesus' name. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Praise God. Grazie mulej. Morru fil-ktib ta' l-Apokalissi. Anzi, qabel ma morru hemm. Ħanorikom skrittura oħra mbagħad nitolbu. Morru l-ewwel Pietru l-ewwel. L-ewwel Pietru, kapitlu 4. X'inhi? Eżatt, dik ġej għalija dik. Thank you, brother. 1 Peter chapter 4. Ismawa, verse 12, verse 12. Ħuti eżis, tistaġbux għax tinsabu fil-forġa għalila tan-nar li ġiet fuqkom biex iġġarrabkom bħalli kieku ġratilkom xi ħaġa mhux tas-soltu. Imma firħu, għax bekk intom qegħdin tissibħu fid-batijiet ta' Kristu biex aktar tifirħu titennew fid-dera tal-glorja tiegħu. Jekk tkunu mkasbrin, dan huwa n-nar li d-dinja tibgħat konta tiegħek. Minħabba l-isem ta' Kristu u għaxett il-verità u rfistru xmata kallijiet, ħenjien intom, kulħadd jgħid jiena ħeni. Issa kull ġimgħa għandna bżonn pedicure. Jekk tiġi River of Love, inti parti minn River of Love, kull ġimgħa għandek tmur għand il-pediatrician xejdu li dak. Pedicure. Jirranġalek naqra l-kalli. Wara tkun ġejt wara xi pritka minn hawnhekk. Patologist, xejdu. Podologist.
Podologist tal-si. Il-lallu xtaħwid ġesu ħani. Whatever, dawk li għamlu l-ek saqajk zbieħ. Halleluja. Mux pediatrician ġviri. Pediatrician ta' tfalu. Dak li hu tfal. Insomma, tistaw tmur għand il-pediatrician kol tfal. Insomma. Jekk kunu mkasbrin minħabba l-isem ta' Kristu, ħanin intom, fuqkom isimaw fuqkom għandkom l-Ispirtu tal-glorja. Fuqkom għandkom, mux la tmur il-ġenna ta' fuqkom issa, ikolkom l-Ispirtu tal-glorja li huwa l-Ispirtu tal-la. Halleluja. Amen. U xed jajtaw? L-nar li l-għadu jibat kontra tijak, taf xamillek? Jirraffinak, jippurifikak u jattira l-glorja tal-la fuq ħajtek. Halleluja! Glorja tal-glorja li jak Ġesu. Issa morru fil-ktib ta' Lut, qabel ma morru fil-ktib tal-Apokalissi. Lut. Praise and worship team, would you please come? Lut, kapitlu 1. Din l-iskrittura li wkoll hija meħuda mit-Testament il-Qadim minn Psalm 104 verse 4. Ismaw tiegħu aħwa. Intom kontu tafu li meta Alla krea lill-anġli ikkrejhom minn nar. Is-serta da. Serafin taf xi tfisser int. That's right. Anġli tan-nar. Imma mhux l-anġli tan-nar biss, mhux dawk is-serafini biss, l-anġli Luċifru kien mamul meta kien għadu Lucifer, mhux issa li waqa', ġie mamul fin-nar. Però jiena u inti imwildin mill-ġdid min-nar tal-Alla. Olli idejkom, kemm intom hawn, jew meta twilit minn ġdid, jew meta rċevejt it-talb, jew meta rċevejt il-mamudija tal-Ispirtu Santu, jew meta talbu fuqek u ħassejt sħana kbira ma' ġismek kolli idej. Kważi kollha kemm intom. Inti x'taħseb li kien da? Dak kien in-nar tal-Alla ta'. Għalhekk in-nies jgħidu qed inħoss ħafna sħana. U Alla ħares jolli daqsxejn għax toħroġ Kentucky Fried Chicken. Dak għazzam il-fjamma baxxa, qed tħoss sħana. Għax jolli lu naqra u jkollhom iġemplu l-fire engine. Infatti darba kien hemm knisja ġewwa l-Amerika fi żmien tar-revival li raw fuq il-knisja fjammi nar, ħafna nar. U ċemplu l-fire engine. U għalu għalfej ġewwa qalu għax fuq il-knisja rajna il-knisja taqbad. Ma kienx nar vera. Meta jiena nippritka, ba Marja titka, meta ħafna minnkom jippritkaw. Xi tħossu? Nar. Pa, issa inti ma bżonn tippritka biex tħossi nar, ma meta tkun qed tippritka inta x'qed nagħmel qed inkun qed inqanqlu. I'm stirring it up. Meta inti tevanġelizza fit-toroq, meta inti tkun titkellem ma' xi ħadd, you know what you're doing? You're stirring up that fire. Hallelujah. Kemm minnkom temnu li aħna qed ngħixu fi żmieni tal-Antikrist? Are you sure? Because you're about to blow some fire, brothers and sisters. Jekk jiena u inti qed ngħixu fi żmien tal-Antikrist, jiena u inti ħanoħorġu minn fomna nar. Number 1, Lut 1 vers 7. Għall-anġli tiegħu jgħid. Dak mhux int. L-anġli tiegħu jagħmilhom irjieħ, spirits. Imma lil għaddejja tiegħu, issa dik il-kelma għaddejja fil-Grik fisser dal-kelma. Ministri li jippritkaw il-Vanġelu jew inkella assisin.
Jina u inti l-ewwel Petru 2 vers 9, Apokalissi kapitlu 1 vers 6, Apokalissi kapitlu 5 vers 10. Jina u inti qassisin. U jina u inti skont l-iskrittura ta' għandek Atti 6 dawk l-ewwel Korintin, l-ewwel Petru 4 vers 10 u 11, aħna ministri. U x'tip ta' ministri aħna? Isma' aħna ministri vers 7 ilsna tan-nar. Il-qaddija tiegħu għamilhom ilsna tan-nar. Issa ħan nispiċċa bdi, morru Apokalissi. Apokalissi kapitlu 11. Halleluja. Il-lejla ħan itolbu biex tiġi mħeġġa fina, imqanqla fina, sterjata, stirred up, in-nar tal-Alla. Jekk inti il-lejla qatt ma doqt in-nar tal-Alla, biex il-lejla inti issir ministru tal-Alla, tħeġġeġ bin-nar tal-Alla. Amen? Nisimgħu Apokalissi 11. Grazzi muli qadis. Vers 4. Dawn huma żewġ siġriet minnu tafti. Taż-żebbuġ u żewġ kandelabri wifqa is-sit tal-art. Qudiem is-sit tal-art. Ħanibda minn vers 3. Imma li żewġ xhieda tiegħi nagħtihom li bl-ilbies ta' xkejjer fuqhom. Nista' ngħidilkom ħafna żgħażagħ jilbsu l-xkejjer illum il-ġurnata. Saret moda. ċajta ma vera li jilbsu ħafna xkejjer. Illum tmur tilbes qalziet kollhom qattaw minn kollu toqob diġà. U tixtrih xi 50 euro. U jekk tilbes wieħed sħiħ, tixtri wieħed sħiħ, tixtrih 10 euros. Ma kollu toqob u nofshom qatta xi 50 euro. I think I just found a business. L-żewġ xhieda, min huma daw iż-żewġ xhieda? Iż-żewġ xhieda tiegħi nagħtihom li bl-ilbies ta' xkejjer fuqhom iħabbru għal 1260 jum. Dawn huma żewġ siġriet ta' żebbuġ li jitkellem fuqhom fil-ktieb ta' Zekkarija kapitlu 4. Żewġ kandelabri wifqa quddiem is-sit tal-art. Jekk xi ħadd jaqbad biex jagħmlilhom il-ħsara moħħkom hawn. Għax jekk aħna vera ngħixu f'dak iż-żmien dan int. Jekk xi ħadd irid jagħmlilhom il-ħsara, hekk ikollu jinqered. Huma għandhom is-seta jgħalqu s-sema. Dak li torbtu fuq l-art jiġi magħluq fis-sema. Dak li tħollu fuq l-art jiġi maħlul fis-sema. Halleluja. Huma għandhom is-seta jgħalqu s-sema biex ma tagħmilx xita matul il-jiem li fihom ikunu qegħdin iħabbru. U għandhom is-seta fuq l-ilmijiet. Ġeneralment aħna naħsbu li l-ilma jitfi n-nar. Intom ġieli rajtu l-nar jaqbad fl-ilma? In-nar li Alla poġġa fik jeqret u jkompli jaqbad fl-ilma. Għandhom is-seta fuq l-ilmijiet biex jibidluhom f'demm u li kull meta jridu jorbtu l-art jidorbu l-art b'kull kastik. U meta jkunu tassew ix-xhieda tagħhom, il-bima li titla' mill-bir blaqieħ tagħmilhom gwerra. Mbagħad il-Bibja tgħidlek daw imutu u wara 3 ijiem Alla jerġa' jqajjimhom, 3 ijiem u nofs. Inti tafx x'joħroġ minn fomhom daw in-nies. Traditionally, moħħkom hawn, tradizzjonalment,
ħafna jaħsbu li dawn huma żewġ profeti mit-Testament il-Qadim. Elija u Mose. Mhumiex aħwa. Dawn huma l-patt fi Kristu il-ġdid u l-patt l-antik. Dawn huma l-poplu li ħajkun qed jgħixu f'dak iż-żmien il-Knisja u l-Lut. It-tnejn ħajkunu xhieda fuq din id-dinja. U jkun hemm qawwa fuqhom li ħajkunu jistgħu dak li jgħidu kif jitkellmu nar joħroġ minn fomhom. Halleluja. Halleluja. Dak li tgħid il-mulej. Imkien fil-Bibja ma tgħidlek li daw kienu profeti tal-Testament il-Qadim. Naf li hemm min jemmen hekk fil-Kristjaneżmu u konna minn hekk qabel m'għadniex. X'meta tistudja tajjeb, daw ir-referenzi jeżistu postijiet oħra fejn tirreferi għal patt il-ġdid, għalhekk ħdej il-gandelabru, żewġ siġriet, u s-siġra waħda tirrepreżenta l-Iżrael u l-oħra tirrepreżenta l-Knisja. Xi darba nagħmlu Bible study fuqha biss. Halleluja. Il-lejla is-sejħa tiegħek u s-sejħa tiegħi hija mulej għamel minni fjamma tan-nar. Kulħadd iqbel wifqa. Halleluja. Ibda tlob minn qalbek issa stess. Itlob l-Ispiritu Santu biex jinżel fuqek bħal nar il-lejla fuqek. Halleluja. Xabra katarraba soto. Infatti anka fuq Ġesu, meta Ġwanni ra lil Ġesu f'Apokalissi 14 u 2:18 jgħidlek li raħ għajnejh kienu ġamra nar. Nati glorja lill-Alla u lil Sidna Ġesu Kristu, meta ġieli jiena rajt nies jinħelsu u l-mulejtin il-grazzja li nibqa' demek, meta jħarsu f'għajnejja, jibdew ma jħarsux fejja, ma jfirħux jħarsu f'għajnejja. Dak mhux jiena biss jiena Gordon Ġomanxe, dak kull wieħed minnkom li intom fjamma nar fi Kristu. Halleluja. Kulħadd jolli idejh. Itlob il-mulej stess minn qalbek. Ejt il-mulej jagħmlek fjamma nar. Tagħmilx kompromessi. Jekk dnibt, join the club minn dem. Ejt il-mulej biex jagħmlek bin-nar. Number 1, nar talla ħajtik passjoni biex tħobb il-Alla biha. In-nar talla ma jridx jeqret l-edewwa tiegħek jew dawk li ma jaqblux miegħek illum. Dak fidej Alla. Tiftakar meta d-disċipli qalulu lil mulej f'Luqa kapitlu 9, Mulej! Daw li ma ċettawk, x'wed jirreġettawk, tridu nsejħu n-nar bis-sema u jaqridhom. Għalilhom intom ma tafux x'ispirtu intkom. Ma tafux li bin il-bnina ma ġiex biex jeqret imma biex jisalva l-erwieħ. Imma isma' jiena mhux ħanitlob biex inti tinqeret, imma jekk inti tagħmel xi ħaġa kontra bniedem tal-Alla, qgħod attent missieri ma jieħux pjaċir. Qgħod attent għax missieri ma jieħux pjaċir. Biex ma tistedinx il-ġudizzju tal-Alla mbagħad fuqek. Halleluja. Imma jiena ħanitlob għalik biex bħalma fetaħ għajnejli l-mulej meta kont stupidu u ignorant. Ħan ikkonsidrak stupidu u ignorant biex Alla jiftaħ għajnej tiegħek ukoll. Halleluja. Għalhekk kulħadd jolli idejh stess fuq il-mulej. Jekk inti l-lejla tgħidli pastor, jiena rrid inkun dik il-fjamma nar. Jiena rrid inkun dik il-ħuġġiġa nar tal-Ispiritu Santu. Jekk Alla huwa nar, jien rrid inkun imwieled minnu nar. Jħeġġeġ. Jekk inti għadek qatt ma tajt ħajtek il-Ġesu Kristu, il-lejla din hija l-opportunità tiegħek. Jekk għadek qatt ma tajt ħajtek biex issalva, tkun vera ta' Ġesu, mhux reliġjuż ta' Ġesu. Din hija l-opportunità tiegħek biex tagħti ħajtek il-Kristu. Hawn xi ħadd jixtieq jagħtek ħajtek il-Ġesu l-lejla. Ġesu li mita lik fuq is-salib. Li mita lik fuq is-salib ħabbek. In-nar tal-imħabba lejk ġelu jmur għas-salib biex imut għalik. Għaw xi ħadd ieħor jagħti ħajtek il-Kristu l-lejla u għalidejk min iktar. Min iktar. Intom fuq Facebook, YouTube u televiżjoni. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu l-lejla,
المولاي الليلة يدخل في حياتك ويجي في قلبك ويجمع فيك جمرة نار. ده البرسونا يا أنتي ياك أنت الشيطان ما يقول له لابد ستا فوق حياتك أنت تكون مملي بالنار تلا. وياك أنت تبار شي بارت من شي كومونيتà يو شي كنيسيا ليا ميتة يو تطلب لله بيش النار تلا ينزل فوقهم يوم كان الأحرب. għal daw kollha li intom tixtiequ tagħtu ħajjitkom il-Kristu. Għal dak jew għal dik li inti qed tisma' dal-messaġġ u trid tagħmel differenza f'din il-ħajja u inti trid ħajtek issir differenza fiha. Wej waħda biss għandek, Ġesu Kristu. Ejdi talba warajja. Ejdi talba warajja sa stess. Pray this prayer with me right now. Ejdi mulej qaddis nirċievi l-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi mulej tan-nar qaddis tiegħek. Nar qaddis li inti ħabbejtni b'passjoni kbira bih. Ġesu, grazzi li mittalija fuq is-salib. Permezz tal-mewt, permezz tas-salib, permezz li inti rxuxtajt għalija, insalvajtni, ħlistni mill-kundanna tal-infern biex ma mmurx fin-nar tal-abbisti tal-infern. Nitolbok Ġesu, aħfil id-nubieti issa stess. U għajja u poġġi fuq tron ta' ħajti. U millum il-qoddim aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. U għammidni mulej bin-nar tal-Ispiritu Santu. Mulej irrid in-nar tiegħek f'ħajti. Irridek taqbad fija ħuġġieġa. Bija nħobbok b'qalbi kollha. Bija nħobbok b'saħħti kollha. Ġesu ma rridx inkun biret għalik, irrid inkun ħuġġieġa taqbad għalik Ġesu. Biex ix-xitan ma jkollu l-ebda seta fuqi. Anzina nimxi bil-qawwa tiegħek fuq kull pjan u opra tad-demonju. Aħfil id-nubieti mulej. Nindem minn dnubieti kollha. Aħfil li għax kont tiblaħ, kont bela, kont stupida. Imma llum fil-ħina kbira tiegħek inti tissejjaħli u inti taċċettani ma tirreġġettanix. Imlini bin-nar qaddis tiegħek Spiritu Santu u għamel minni dak li trid int. Illum niddikjara minn fommi u minn qalbi. Ġesu Kristu għar-Re, is-Sultan, il-Mulej u s-Salvatur tiegħi. Dan nitolbu għall-glorja tiegħek missier. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja, grazzi Mulej. Amen, amen, amen. Jekk inti jeddik it-talba llum għall-ewwel darba, min qal dik it-talba llum għall-ewwel darba li dejk? Grazzi Ġesu. Glorja lilek Mulej. Jekk inti dik it-talba llum għall-ewwel darba, llum inti salvat. Imwieled minn ġdid. Illum inti mwieled minn nar talla ta'. Imwieled minn nar talla. Imwieled minn nar talla. Halleluja. Issa kompli ibda qra l-kelma. Ibda qra l-Bibja kull jum. Ibda qra l-Bibja. Tkellem mal-Mulej, ringrazzjaha faħru. Jekk tiżbalja, indem mal-ewwel. U għejja ġewwa River of Love. Mawx post ieħor bħal River of Love. Mawx. Sorry to tell you the truth, but it's the truth. Ejja naqgħod magħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' fis-seba' ta' filgħaxija u l-ħadd filgħodu fl-10. Il-pija Ġesu jħobbok bimħabba tħeġġeġ b'nar qaddis. Ħobbu